fil-waqt li qudiem l-isfidi il-Labor jifriża, jażel ħażin u tbati inti il-Partit Nazzjonalista jsarraf l-isfidi f'opportunitajiet biex int tgħix kwalità ta' ħajja aħjar. L-opportunitajiet li joħloq il-Partit Nazzjonalista jissarfu f'aktar xogħol u xogħol aħjar. Jissarfu f'aktar xogħol, jobs, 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 20,000 job għalik u għal ulidek. Għal Lorenz Gonzi wara kull job hemm inti u għalhekk jibqa' jaħdem biex jinqolħolu iktar impjiegi għal dawk illi m'għandhomx. Tafu fejn qegħdin magħna u fejn kapaċi naslu ma' Lorenz Gonzi. Tafu fejn qegħdin mal-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista huwa l-Partit tal-Indipendenza, il-Partit Nazzjonalista huwa l-Partit tal-Ewropa, il-Partit tad-Demokrazija, il-Partit tax-xogħol, il-Partit tas-saħħa u l-Partit tal-Edukazzjoni. Il-Labor jixħedna 30 sena lura. Labor won't work. Labor won't work. Ma l-Labor ma taħdimx. Aħna tal-Partit Nazzjonalista nemnu fik. Inti u wulidek l-għażla tagħna. Inti u wulidek tibqgħu fiċ-ċentru tal-politika tagħna, għalina int u wulidek jibqgħu l-ewwel priorità.